Zarb Coaches, kumpanija lokali ta' trasport li ilha taħdem mill-1947, ħabret li se tibda topera b'4 vetturi elettriċi ġodda. Din hija l-ewwel kumpanija fis-suq lokali li għamlet investiment ta' dan it-tip. Xbek għandha 4 coaches li operaw 100% bl-elettriku. It-tnedija saret il-ġimgħa fil-għaxija b'attività li markat pass importanti l-qudiem, mhux biss għall-kumpanija li ilha taħdem ħafna biex tnaqqas l-emissjonijiet, iżda wkoll għal Malta. Il-kumpanija qalet li hi impenjata biex tibqa' tnaqqas is-CO2 kif fost l-oħrajn għandha numru ta' vetturi bil-pannelli solari kif ukoll pannelli solari fuq il-bejt tal-uffiċini kollha tagħhom biex bekk jiġġeneraw enerġija nadifa. Il-kumpanija qalet ukoll li hi se tkompli taħdem biex tassigura li tibqa' tħaddan soluzzjonijiet ta' trasport notfa u ekoloġiċi sabiex mhux biss innaqsu l-marka tal-karbonju iżda wkoll jinħoloq preċedent għal prattiċi sostenibbli fl-industrija. Wasmat li f'Malta hawn iktar minn 400,000 vettura privata li ħallu ammont kbir ta' emissjonijiet fl-arja u għalhekk investimenti bħal dawn huma taġid għal poplu kollu. Il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ikkommettew ruhom li sas-sena 2050 l-Ewropa tkun carbon neutral li f'kelma oħra ifisser li jkollna sistema li ma jniġsux. Fost dawn il-pajjiżi hemm ukoll Malta, illi tittassigura li sa dik l-istess sena pajjiżna ma jkunx qed iniġġes l-arja ta' madwarna.